F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi kellu biss kliem ta' tifhir lejn is-servizzi li qed jipprovdi l-Gvern għat-trattament tal-kanċer fl-Isptar Boffa. Pajjiżna diġà qed jipprovdi servizz tajjeb ġew l-Isptar Boffa. Lawrence Gonzi qal li jinsab gburi li ser jinfetaħ sptar ġdid tal-onkoloġija. Minkejja li dan l-isptar tal-kanċer kellu jinfetaħ fl-2007, Lawrence Gonzi ħabbar li l-bini mhux ser ikun lest f'din il-leġislatura. U allura gburi ħafna li f'din il-leġislatura sa nkunu imxejna b'dan il-proġett, anki jekk forsi ma jitlestix sal-aħħar ġurnata ta' din il-leġislatura. Fl-istess intervista fuq Radio 101, Lawrence Gonzi kompla jiġġustifika n-nefqa ta' aktar minn 80 miljun euro fuq il-proġett tal-Parlament il-ġdid u teatru bla saqaf. Għalli kull min ikkritika dan il-proġett mhuwiex għaqli. Il-ilhom ix-xhur sħaħ jgħidu li għadha kapriċ li dan il-gvern il-flus li qed jinvesti f'Bib il-Belt huwa ħela ta' flus, fil-Parlament il-ġdid huwa ħela ta' flus, u jgħidu li dak kapriċ ta' Gonzi li dan huwa din hija frott ta' xi ambizzjoni personali li għandi jiena u jitilfu jew m'għandhomx mhux laqal ngħid jien. L-istess kif m'għandux raġun min imaqdar il-Gvern u jgħid li hemm bżonn elezzjoni. U jgħidu għax il-Gvern ħażin, għax il-Gvern qed jagħmel ħażin, għax il-Gvern hekk u l-Gvern hekk u l-finanzi tal-pajjiż u ħadd m'għandu fiduċja u deħlin ġo ħajtu ġejja elezzjoni għada u dal-diskors kollu li jiena nisimgħu. Skont Lawrence Gonzi, prova ta' kemm kollox sejjer tajjeb u għal-fatt li mbjaw l-isma kollha tal-kumpanija Malta li ser tintuża biex tiffinanzja il-proġett ta' Bib il-Belt.